Wara li ftit tal-jimilu l-Prim Ministru Roberta Bela qal li s-serqa fid-dil fraudolenti tal-istarijiet ma kienx ta' 400 miljun euro, Roberta Bela qed ikompli kaxkar saqajh u ma jgħidx kemm hi eżattament iċ-ċifra ta' kemm instera il-poplu. Dan wara l-kundanna ċara li kien hemm il-qorti f'sentenza storika li ngħatat fil-konfront tal-Gvern Laburista. Meta matul il-jum tal-erba' kien mistoqsi minn Net News, Roberta Bela qal li mhux se jgħid kemm instera il-poplu Malti u Awċi flusi kellhom imorru għall-investiment infrastrutturali fit-tliet starijiet ta' pajjiżna. Bil-Prim Ministru jirreaġixxi b'dan il-mod. Inti stessat li steward naqsu minn xi obbligi tagħhom. Jekk naqsu minn dawn l-obbligi li tħallsu mill-flus tal-poplu, kemm kien dan il-flus? Diġà weġibtek illi. Mhux qed tgħidli kemm kienet l-ammont imma. U min issa ngħidlek? Mistoqsi għal darba darbtejn biex jgħid eżatt kemm instera il-poplu, Roberta Bela kompla jgħid li s-serqa hija sempliċiment ħrafa dan fil-waqt li kompla battak partiġan sakemm ħarab lejn il-karozza tiegħu. Kemm instera il-poplu fid-dil tal-istarijiet, Prim Ministru? Għandekx tweġiba daw flus il-poplu qed nitkellmu. Flus miljuni gidba u ħrafa tal-oppożizzjoni. Mela kemm instera il-poplu? Giulia Falzon għal Net News.